back and forward. Qed tfittex u qed issib. U qed issib xi ħaġa ta' żbuħija kbira. U forsi jista' jkun tgħid għandek xi guilt li qbadta u sibta di. Ma nafx, ma nistax ngħidlek. Jekk nipprova ngħidlek eżatti x'naħseb probabbilment ma nkunx qed ngħid il-verità. Hey, mic's rolling. Is B mic rolling? Nieħu pjaċir narak taqra. Nibdew? Bdejna. Nofs punta poeżija mibnija fuq ir-rieda u t-tama taż-żożija. Iż-żożija tiegħi hija marbuta mill-ewwel mal-baħar. Wara l-gwerra, meta l-familja tiegħi marru joqogħdu ħaż-żabbar, minn ħaż-żabbar konna ninżlu x-xajra li hija raħal żgħir u li konna mmorru hemmhekk niġru qalb il-leliqi u l-iktar infittxu naraw il-ħut u l-grottli li kont tara il-granċi. Sal-grottli huma ftit ikbar, isbaħ, imsewfin u jekk ittihom subajk u jgħimulek se joħorġulek id-demm. Il-gost tiegħi kien li nara n-nannu tiegħi pereżempju idaħħal subajh ġo t-toqba ħalli jiġbed il-grottlu mingħajr ma jagħmillu ħsara. Il-baħar kien isu parti minni. Allura ma kontx nara stramba li nara n-nannu jiena jew it-siju jaqbdu l-ħut b'mod naturali. Kont nieħu pjaċir nara l-ommi jiena pereżempju tfittex l-artikli bli marfa, qed tifhem, biex imbagħad tagħmilhom f'tajjar, qed tifhem. Affettwawni naħseb, però l-iktar kif qedtlek jiena, iktar irsejjes marbutin mal-baħar. Il-mewġ ħabbat fuq il-blat l-istess joħroġ il-poeżija il-ħoss tiegħu u dawk l-iktar li kienu jaffettwawni. Kemm nixtieq kelli ġew laqsa bih u xli fuq qasba għal ħutt tal-qiegħ. Dik. L-ewwel li studjajt kien De La Salle College, Costanera. Studjajt dejjem kelli għal-qalbi l-letteratura u kont miġbut iktar l-letteratura Ingliża. U diki, kont dejjem naqra il-poeżiji. Fejn kien ikun hemm poeżija markata bl-asterisk, tiftakar? Dik kienet l-ewwel ħaġa li naqra, l-asterisk, il-poeżija. Jiena bdejt inħarbex xi ħaġa meta kont St. Michael's Training College. Hemmhekk li bdejt. L-ewwel poeżija li ktibt kienu jkunu in brackets poetiċi żejjed għax probabbilment kont nikkopja lill-poeti Ingliżi, però dejjem kont nipprova noħroġ il-barra minn dak li nkun qed nara qabel. L-ewwel publication naħseb kienet fil-Michaelian. Jekk min issejjer żball kien jisimha The Scandal Mongers.
Minn dela sal, umbat, mort St. Michael's Training College, għat-teachers. U hemmhekk iltqajt ma' Brother Leo Barrington u x'nafina. Interessanti li fil-bidu kien hemm xi 8 minnhom jistudjaw, kienu jiġu minn Nord Korea, kien hemm fosthom Kim Jong-il. Kont nallem 1-to-1 the heir apparent to the Korean throne. Ma' Brother Leo Barrington specialment kont sirt ħbieb ħafna. Specialment billi konna nipprovaw nistudjaw il-memorja fl-imkien u l-poeziji fl-imkien. Huwa kien jiftaħalli għajnejja jgħid li jara din il-poezija x'idherlek minni. Meta sirna indipendenti naf eżatti fej kont il-Furjana mal-mara tiegħi u l-ewwel tifel li kelli Pierre, jiġifieri naf eżatti fej kont. L-Ingliżi ħallew ħafna affarijiet tajbin. Ngħidu kif li dak iż-żmien dejjem qed kont insib. Però naturalment kienu dejjem jiġbdu lejn xawwathom. U naturalment dik kien ikun hemm ċertu ħass ta' ribret, speċi daw ġew jagħmlu hawnhekk. Ħadunna l-kultura tagħna, imponew il-kultura tagħhom, però fil-fatt x'kellna aħna? Xibkatolist naħseb kont iddedikajta. Wara li ħriġta, kont iddedikajta to the politically conscious reader, għaliex kien hemm ħafna affarijiet li kienu jolqtu fil-verità u fil-vina, affarijiet li kienu qed jiġru dak iż-żmien fix-xena politika Maltija. Il-pożiji tiegħi dejjem kellhom element politiku. Missieri kien jisma' u rari jitkellem. Ommi kienet tisma' ukoll u rari titkellem, però kienet twissina. Ommi kienet tgħidilna qabel taqblu titkellmu, aħseb u għati widen. Però mbagħad wara li tagħti widen, inti għandek id-dover li tesprimi lilek innifsek favur il-verità kif tara inti. B'xi mod jew ieħor dejjem kont nipprova illi niftaħ il-widnej ta' Pietru u Pawlu u Xavier. Lil Oliver. Ma nafx trid tkun illoġiku. Inkella xaħtam lejtiku tomat ras il-peprin biex ċa sostnejt fil-pubbliku lill-Parlament mhux ġnien. Jien li studjajt il-bidja u ż-żerrija u t-tisqija, z-zabra u t-tifrit, ma nafx int x'għandek xturi li fil-Parlament ma jikbrux fjuri. Għax mill-basal mhux nieqes u demel hemm kemm trid. Issa dik il-pożijiet tal-Lil Oliver interessanti għaliex jiena kont rajt fil-Parlament ma jikbrux fjuri. U b'risposta Lil Oliver kont batlu bħala ċajta kważi kważi, però privata. Għax Oliver mbagħad ippubblika fil-gazzetti nazzjonalisti. U naturalment dik ma tantx niżlet tajjeb għall-parlamentari. Però mbagħad meta beda ħareġ dak il-kjas, ma rridx ngħid isma' dik ma m'għandux naqsam xejn magħha, dik ktibta u ħarġet. Nitfixkel fil-bużbiża, nilwisiqi mas-satar. Imbagħad inqum u nibda tiela għas-seta fil-qortin. Minn ġonnuċċali imdennes nittawwal fuq il-bajja
u wied Santa Marija fej wardet ir-rumena u se tiftaħ il-lummija. Ġo qalbi il-lisser talba. Nieqsa minn kull mistħija. X'illalla rrid niktiba? Dillalla poezija. Madwari poezija. U nizlet ħanina ġo baħar kristall qed joffruh il-barka li dejjem ifittixna iżda rari issibna. Ġifieri in-natura mhux qed nagħtu kasa, hija tfittixna imma rari issibna. Dik fil-fatt hija parti minn xillalla. Fil-fatt kważi kienet ikkawżat skandlu meta ħarġet l-ewwel darba. Qed nuża the Godhead, il-ħallieq. U qed nużah qisu b'ton illi iwaqqa id-deċenza u l-żbuħija tiegħu. Allura xillalla meta tgħid qed tisma' u tisma' n-nies jitkellmu, xillalla, tibda taħsibhom qegħdin jidgħu. Mentri fil-fatt hemmhekk id-dawa hija l-barka. Id-dawa hija l-barka. Mela, ir-riċerka tiegħi fuq il-memorja u f'dan is-suġġett bdiet meta jiena ġejt in konnessjoni ma' Professor Bernard Hickey tal-Università Awstraljana u bdejt niġi mistieden għal ħafna konferenzi tal-kolonjaliżmu u l-post-kolonjaliżmu. Il-motivazzjoni li nkompli dik ir-riċerka kienet għassibt li ma kien hemm kważi xejn riċerka fuqha, allura xtaqt li jsir xi ħaġa. Għaluli wara rebħu l-poker b'kulur. Nirbħu l-ispazju. Imma mhux iż-żmien. Forsi janqas l-ispazju. Nista' ngħidlek. Il-bniedem minn li qiegħed jagħmel progress ħafna, però fil-fatt kultant isib li mexa lura bħal granċ. Jew il-grottlu li semmejna qabel. Isma' uledi binti, isma' għażel, wizen u għati widen. Ma daw l-akademiċi li qed issemmi inti bħal Oliver Frigieri, Joe Frigieri, Vassallo u x'naf jiena dejjem kelli rabta tajba. Però jiena qatt ma kont parti ċentrali f'dak li huwa l-moviment Awmin letterarju. Ma ġifieri kont parti minnhom, però dejjem kont bnidem li naqta' rasi. Qed tifhem? Dejjem kont separat, maqtuħa rasi. Dak l-owner kienu jgħiduli. Darba minnhom ħireġ mill-Università u ikun hemm Dr. Louis Gallia iwaqqafni għalli Daniel għalli minuta għalli nitkellmu ftit. U tkellimna fuq Father Peter, għalli Father Peter ma tantx qed iħossu tajjeb u jixtieq illi xi ħadd jikteb il-memorji u l-ħsibijiet tiegħu. Għalli għetlu mhix biografu, għalli ma għalli ħaresit mintix, għalli ma u jaħseb li jint.
għalli ma jrid li l-ħadd ieħor jikteb il-biografija tiegħu. Għalli jew inti jew xejn. Ara jiena u Peter konna ħbieb ħafna fix-xena kulturali u politika to a certain extent. Il-Father Peter kont nafu mill-qrib sewwa. Kont nafu li u kien jgħid illi kieku ma kienx assis kien isir buffu. Ħalli ikun jista' jgħallem bil-ħelsin kollu li għandu bżonn. U wasalna l-konklużjoni li orrajt jien sa nakteb il-biografija ta' Father Peter, l-Università sa jitlu għal ħlasijiet tax-xogħol li nkun qed nagħmel, għax dan biex niktiba kelli mmur postijiet fej trabba Father Peter, fej tallem Father Peter, fejn għallem Father Peter. Di-relazzjoni tiegħi ma' Father Peter qatt ma marret għall-ar jew xi ħaġa. Dejjem konna ħbieb, bqajna ħbieb, nikteb dak li inħoss u naraf li għaraft u ma ġara xejn. Qatt ma kellu ċans miskin li jaraħ, għax naf ċert jien li ma kienx iħabber rasu li hemm xi kelma jew xi espressjoni li ma jaqbilx magħha. Ismani, ma nħossx dak partikolari, qed tifhem li jgħidu li jiena l-poeta tal-baħar, jekk jidrilhom li jiena poeta li insib l-ispirazzjoni tiegħi mill-baħar, naqbel magħhom għax ħafna drabi il-poeżiji tiegħi kienu joħorġu minn ġol baħar. Firxu bl-imqieta s-sajjieda il-kanizzati tal-ġablite. F'serje ta' paraboli ferxu kont u 1000 sunnara biex jistadu l-orizzont. Bidritt il-linja tal-lampuki zlat, ħafif. Bħal minn ġufommi għal saqajja, minn fuq l-alka għal taħt il-blat, għax smajt l-anja tas-sireni biex il-ħut fid-dien nistat. U maċċeren ninżel narrex font il-font fejn għajn marat u bqajt ħireġ, nieżel, ħireġ wara l-fanfru blu ċerkjat. Wara l-futa u blat imqarnat, ħaxix jisfen, tiela jisfen, sa ma s-saħħar il-lampuki taħt il-ġablite il-lupjat. U għet f'qalbi, għan kont, diġa, qabel ġarrabt il-fsiqi ta' ġensi, qabel għalaqt it-twieqi ta' wensi, qabel ombrajt l-ekkisi ta' niesi. Għal-piddel tal-kanizzati kon diġa, forsi mrekken mal-koralli, fi spiralli stalaktiti mal-artikli koloriti sekli ilu kont diġa. La bombli tal-arja madari, bla majka ma' wiċċi u ħadita puntata f'idejja niffet ħuta b'dem fil-ara qalb il-blat ta' delli mara kont diġa. U meta jispiċċa l-ossiġenu, kważi kważi nista' nibqa' għax f'dawn l-ibħra qalb din l-alka kont diġa. Iktar il-qoddim kont indum ħafna narahom, niktibhom, nirrevedihom, nerġa' niktibhom, nipprova fil-każ ta' delli mara isa u qed mis-sema ġabu għal-anċli u għallu li għaw. Titijek. Iftakar.
Samuel Taylor Coleridge jgħid ħaġa fuq il-poezija tiegħu Kubla Khan. L-ispeċi ġitu fejn ħolma xiex f'daqqa ekk della mara. Fl-opinjoni tiegħi ma ktibtix jien. Nizlet minn hemm fuqha. Kważi lesta. Tifhem? Kif ħassejtni meta ktibta ħassejtni jisa xi ħaġa kompletata, komplita. Orrejta il-xi teachers li kienu jgħalmu miegħi St. Joseph Training College, dawn ir-risposta tagħhom u qed hawnhekk hawn xi ħaġa fin-nofs. U se nkompli nikteb. Minn hemm iddeċidejt li definitivament se nkompli nikteb. Mhix sorpriża le. Għaliex naħseb kont mhux jien ħadd ieħor qiegħed jitkellem fuq affarijiet tal-univers u mhux tiegħi li huma parti mill-komunità ġenerali tagħna. Delli mara kompluta. Qed li jekk immiss xi ħaġa se nħassarha. Ħassejtni sorpriżi. I mean, ma kontx qed nistenna xi unuri ta' dan it-tip. Qed tifhem? Meta ktibt għax ħassejt li għandi nikteb. Il-qari u l-kitba tal-poezija u li nerġa' naqra l-poezija li rajt u forsi b'xi mod jew ieħor nara hemmx differenzi jew xi different alternative readings kienu qed jgħinuni biex inqum jew mill-ħedla, mill-marda, mhux marda, mill-sofferenza li ġiet fuqi mingħajr ma kont qed nistenna. Sakemm għad għandi saħħa, enerġija, immaġinazzjoni u l-memorja għada qawwija u sħuna nibqa' nikteb. We can cut. Let's cut there, guys. Grazzi lilek u lil dawk kollha li jgħinu biex il-letteratura Maltija tiġi magħrufa iktar u jarfu s-sabiħ tagħha.